Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Id-dar tiegħi, dar tat-talb tissejjaħ. Partikolarment minn dan is-santwarju. Ejjew nagħmlu d-dar tagħna tal-qalb tagħna, dar it-talb, fejn jissejjaħ l-isem ta' Alla. F'din il-quddisa li qegħdin nippreżentaw l-intenzjonijiet it-talb ir-radd il-ħajr tagħna għal min għandu għeluq snin jew xi anniversarju jew jixtieq jitlob xi talba partikolari. Ninaqdu ma' din oħtna Jane Powell li qed tgħidilna biex nitolbu għall-intenzjoni tagħha. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemi u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġini, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. U Alla insejjaħt lill-Papa San Pawlu VI biex jgħix l-imħabba faqda Alla. Matul ħajtu rajnieh ifittex is-saltna tiegħek. Għamel li nitqawwew bit-talb tiegħu biex nimxu ferħana fit-triq tal-imħabba bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Petru Apostlu. Eżiż, qrib u it-tmiem ta' kollox, għalhekk kunu għaqlin u meqjusin biex tagħtu ruħkom għat-talb. Fuq kollox ħajkolkom imħabba sħiħa lejn xulxin, għax l-imħabba tagħti kotra ta' dnubiet. Ilqgħu il-xulxin bla tgergir. Kull wieħed minnkom jgħix skont id-don li jirċieva u jinqeda bih għal ġid tal-oħrajn. Hekk tkunu amministraturi tajbin tal-grazzja ta' Alla li jieta ħafna xorta. Jekk xi ħadd għandu id-don tal-kelma, jipritka il-kliem ta' Alla. Jekk xi ħadd għandu id-don tal-ministeru, iħadmu bis-seta li Alla tah. U hekk f'kollox ikun igglorifikat Alla b'Ġesu Kristu, li tiegħu huma l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti eżiż, tistaġbux għax tinsabu fil-forġa qalila tan-nar li ġiet fuqkom biex iġġarrabkom, bħalli kieku ġratilkom xi ħaġa mhux tas-soltu. Imma ifirħu għax bekk intom qegħdin tissieħbu fit-tbatijiet ta' Kristu biex aktar tifirħu u titennew fid-dera tal-glorja tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja. Ejdu fost il-ġnus. Il-mulej isaltan u iżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja. Ħajifirħu is-smawiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk quddiem il-mulej għax ġej. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja.
Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja. Jien għażilt lilkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu il-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Wara d-daħla messjanika f'Ġerusalemm, Ġesu baqa' sejjer fit-tempju ta' ħarsa madwaru u mbagħad billi kien ġa sar il-ħin ħareġ biex imur Betanja ma' 12. L-għada kif ħarġu minn Betanja ħadu l-ġuħ mill-botle maħsiġra tat-tin kollha weraq u mar jara jsib xi ħaġa fija. Imma kif resaq ħdejja ma sabilha xejn ħlief weraq għax it-tin kien għadu mhux żmienu u qalilha qatt iżjed ma jkun hawn min jiekol frott minnek għalli ġej u d-dixxipli tiegħu semgħuh. U waslu Ġerusalemm. Kif daħal fit-tempju qabad ikeċċi l-bejjija, ix-xerrejja li kien hemm fit-tempju qaleb l-imwejjed tas-sarrafa, tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu qed ibigħu il-ħamiem. Ma ħalla l-ħadd mobbi b'xi ħaġa jaqsam fit-tempju u beda jgħallimhom u jgħidilhom: ma hemmx miktub li d-dar tiegħi hija d-dar tat-talb għall-ġnus kollha. Imma intom għamiltuha għar tal-ħallelin. Dan wasal f'widnejn il-qassisin il-kbar u l-kittiba u bdew jaraw x'jagħmlu biex jeqirduh għax huma kienu jibżgħu minnu billi l-poplu kollu kien mimli blaġeb għat-tagħlim tiegħu. Fl-għaxija imbagħad ħarġu barra mill-belt. Filgħodu kmieni huma għaddejjin minn hemm raw is-siġra tat-tin imnixfa sa mill-għeruq. Pietru ftakar u qallu: ara Rabbi, it-tina li sħett nixfet. U Ġesu wieġeb u qalilhom: emnu falla. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid il din muntanja intrefa u nxteħet il-baħar bla ma joqgħod jitħassef qalbu imma jemmen li dak li jgħid ikun se jsir isirlu żgur. Għalhekk ngħidilkom, kull ma titolbu fit-talb tagħkom, emnu li tkunu ġaqlajtuh u dan jingħatalkom. U meta tkunu waqfin titolbu jekk ikolkom xi ħaġa kontra xi ħadd, aħfru biex ukoll missierkom li hu fis-smewjiet jaħfer il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Paġina ta' Vanġelu li fija diversi mumenti. Ġurnata, Ġesu Betanja, għadu ġej minn dik il-laqa tad-daħla f'Ġerusalemm. L-għada jitla t-tempju u tafu x'ġara, x'sab ġo t-tempju, u mbagħad lura jagħti dan it-tagħlim fuq il-maħfra. Kważi kważi darja dar it-talb. Naqsmuha fit-tlieta. Id-dar ta' Betanja minn kienu ħobb imur, id-dar fit-tempju ta' Ġerusalemm u t-tielet dar hija dik li hemm ġo fina il-qalb, tlieta. Ħammurru għall-ewwel waħda. Ġesu sejjer Ġerusalemm mhux għal xi divertita, ibati. Kien jaf li t-tiela Ġerusalemm u minn xiex se jgħaddi. Interessanti li jsemmi l-Vanġelu tal-lum Betanja li hija tfaċċata ta' Ġerusalemm. Taqsam il-wietu tidħol fil-belt ta' Ġerusalemm. U f'Betanja kien hemm dar
li kienet tilqu. Lazzaru, ħabib tiegħu li bkieħ mejjed u rxuxtaħ, Marta u Marija kien jgħaddi għandhom. U din hija l-ewwel esperjenza. Il-preżenza ta' Ġesu fil-familji tagħna. Għadu hemm Ġesu? Għadu jinstema' it-talb fid-dar? Għadna naqbdu l-kuruna tar-rużarju u nitolbu fid-djar tagħna jew it-tlet Ave Marijiet Betanja, it-tieni. Jixxokkja ruħu x'in jitlaq qalb il-qassisin il-kbar, il-bejjija tat-tempju, fil-bitħa tat-tempju, it-tempju. U tafu x'għamel? Tafu x'għamel? Waħda mill-iktar paġni terribbli ma jħallix min jaqsam bl-affarijiet tal-bejħ u n-negozju fil-bitħa tat-tempju. Impressjonanti. Tafu x'għamel b'dak il-ħabel? U Ġesu dak il-ħin jgħid, dari dar it-talb tissejjaħ. U intom għamiltuha għar tal-ħallelin. Eżistijej. It-tempju Talla, anke dan is-santwarju ta' Pinu. Jien nista' nidħol fil-Knisja, nista' nitla' nqaddes, imma qalbi tkun il-bogħod minn Alla. Jien nista' nissejjaħ nisrani u nkun nisrani tal-isem. Ekkejjew xin nidħlu hawnhekk inkeċċu dawn il-ħsibijiet biex ikonna qudies ta' spiritwalità kemm il-qassis u kemm in-nies. Tafu x'ifisser tkun reliġjuż, iwa, devot tal-Madonna, ma nitlifx qudiesa, immur pellegrinaġġ, immur Lurd, imma jista' jkun li jibqa' kollox oxra. Bejn ir-reliġjożità u spiritwalità hemm qabża kbira. Ġieli tidħol hawnhekk u tara nies jitolbu fi skiet, jagħtuni eżempju tajjeb. Imbagħad oħrajn jidħlu lebsejn isna sejrin fuq il-baħar, ħdej il-baħar. Oħrajn illi tinduna li it-talb tpaċ peċ, u hawnhekk ġej għat-tielet dar. Il-Vanġelu tal-lum kellemna mid-dar fejn isir il-laqa, niltaqa' ma' Ġesu, nilqa' l-Ġesu, Betanja. It-tieni fejn Ġesu jgħid dari, dar it-talb tissejjaħ, u intom ara x'għamiltu. U l-aħħar x'in jgħid lil dik it-tina li nixfet u mbagħad jgħidilhom immintom aħfru. Jekk ma tkunx titlob fit-tempju tal-qalb tiegħek, qatt ma tasal biex titlob mal-oħran fil-quddiesa. L-ikbar tempju huwa dak li hemm ġo fina. M'hemmx għalfejn tivvjaġġa u tmur fl-art imqazza, jew tmur Lurd, jew tmur Fatima, jew tmur Tapinu. L-ewwel talb il-qalb. Din hija t-tielet dar li jiena ntebba bi ħsibijiet ħżiena, b'azzjonijiet ħżiena, b'intenzjonijiet ħżiena. U għalhekk Ġesu qed jgħidilna aħfru lilkom infuskom. Alla ħafrilkom biex imbagħad taċċettaw jew taħfru l-oħrajn. Jalla, bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu li għażlet dal-post biex nagħmlu ula il-post li ħejjina għall-ġenna, li għażlet din is-sejħa biex aħna nkunu nistgħu niġu ħalli fid-djar tagħna, fit-tempji tagħna, imma l-iktar fil-qalb tagħna jammar Alla bil-paċi tiegħu. Madonna, berikna, Madonna, salvana biex miegħek għal dejjem fil-ġenna tarana. Ejja spiritu imqaddes u imlina bit-tifħir u r-radd il-ħajr, it-talb u l-intenzjonijiet li għandna quddiem il-missier. Illum il-Papa qed jagħmlilna sejħa for a global rosary for peace. Illum il-Papa lejn it-tmiem tax-xahar ta' Mejju qed isejjaħ lid-dinja biex naqbdu l-kuruna ta' Rużarju u nitolbu għal paċi. Id-dinja bil-gwerer. Ekk jew nemnu fit-talba tar-Rużarju, nemnu fid-devozzjoni ta' tlet Ave Marijiet, partikolarment għal paċi fid-dinja, il-paċi fil-familja u l-paċi fil-qalb tagħna. Nitolbu, ismana. Nitlob għalikom li tkunu qed tisimgħuna
tarawna u titolbu magħna. Qed nitlob għal xi familji fl-Awstralja. Qed nitlob għal dik il-familja li tilfet lil ommhom fil-Kanada. Qed nitlob għal dik it-tarbija li sifruha l-kura barra minn Malta u ma setgħu jagħmlu xejn. Qed nitlob għal dawk li huma morda fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu biex dan is-santwarju jibqa' jkun post ta' fejqan u serħan. Nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Nitolbuk mulej għal dawk li qed jagħlqu l-anniversarju tagħhom illum bħala saċerdoti, miżewġin, min twieled bħallum il-birthday u dawk il-pellegrinaġġi li ġejjin hawnhekk illum. Polonja, Kroazja, minn Malta, mill-Italja, kontinwament il-Madonna tiġbed biex tmiss il-qlub. Ħalli d-dinja terġa' lura għand Alla, Alla biss. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek tellajna fuq l-artal imqaddes fit-tifkira tal-Papa San Pawlu VI. Ħolna minn kull rabta tad-dinja biex ma jkollniex ġiet ieħor ħliefek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfo qlubna l-fuq u niżżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-aġeb tal-Papa San Pawlu VI inti timla l-ferħ tal-Knisja b'qawwa ġdida, tagħti xhieda sħiħa l-imħabtek. Tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tiegħu u tilqa' t-talb li għamillek għalina ħajseħħal kollox il-pjan tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien ser jingħataw minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal
ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr. Int oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li qed nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-mejtin tal-familja Powell, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebr tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, il-Papa San Pawlu VI u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħaresx lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu b'nalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu ntajt il-ħajja lid-dinja. Tal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni mill-ħidi koll. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf.
u fejqa. Fiskiet ta' qalbina kiew nirringrazzjaw lil Ġesu illi l-qalb tagħna mhux biss dar tat-talb għamilha, imma dar fejn jammaru. Ejjew nemmnu x'ġara ġo fina, għalhekk inżilna rkubtejna għax għandna l-Ewkaristija ġo fina u naduraw. Nitolbu mulej bil-qawwa ta' das-sagrament mexxina bla għeda fi triq ta' mħabtek fuq l-eżempju tal-Papa Pawlu VI. Kompli l-opra tajba li bdejt fina sa ma temma għal-jum ta' Kristu Ġesu bi Kristu Sidna. Fis-sigħat li ġejjin ikun hawn servizz ta' qrar fil-Knisja u kol dawk minnkom li jixtiequ nidħlu wara fil-kappella, partikolarment dawk li għandhom eluq sninhom, dawk li għandhom xi anniversarju, hekk dawk li nixtiequ nitolbu għal xi ħadd li tilef il xi ħadd ta' għażiż jew għal xi ħadd li dalgħodu se jirċievi riżultat fuq saħħtu. Ħanagħmel dan l-appell qed nagħmlu mhux biss għalikom imma għal tant nies li qegħdin iseguni mid-dar. Issa li jibdew il-ġranet ta' sħana importanti li l-knejjes tagħna nisimgħu minn dak li qalilna Ġesu, inħalluhom il-post ta' Alla, mhux l-art tal-ħallelin. U allura kif nitlob, kif inħejji ruħi, kif nagħmel ringrazzjament ta' tqarbin, imma fuq kollox kif immur liebes jew liebsa il-Knisja. Sakemm qegħdin inqazzu kien hawn waħda persuna hawnhekk u daħal xi ħadd kif kien. U dik il-persuna avviċinata bl-edukazzjoni qaltilha ilbes dan ix-xall li qed jipprovdi s-santwarju għax hawnhekk maħniex ħdej il-baħar. U allura għas-santwarju ta' Pino qed nagħmel appell. Neħtieġu ħafna nies biex jgħinu lilna l-amministrazzjoni, s-saċerdoti, lis-sisters, mhux biss l-Ursolini, imma qed jiġu wkoll sorjiet oħrajn. Imma rridu numru ta' lajċi madwar 50 persuna biex joffrulna sija, partikolarment x'in ikunu ġejjin it-turisti. Għax nagħmlu kemm nagħmlu appelli u tabelli u insistenza. U meta xi ħadd tikellmek, please, kunu edukati lura, dawk qed jagħmlu dmir quddiem Alla. Inkella das-santwarju il-knejjes tagħna tafu x'isiru il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Dawk li huma interessati li jgħinu fis-servizz tal-akkoljenza kif nilqgħu n-nies fis-santwarju u jistgħu joffru sija jew tnejn f'ġimgħa ħallu isimkom jew għand is-sisters l-Ursolini hawnhekk imbagħad nikkuntattjawkom jew fil-ħanut tas-souvenirs. Nirringrazzja ħafna lil kull min qed jgħin. Morru fil-paċi ta' Kristu.
fil-ħlewa ta' Mejju tana Marija u kemmi doħlejju dak ismek sabi kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jatik l-akbar ġi int laxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien int l-om ta' min ħalek bik mimli kull żmien. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.